Minkejja li l-Park tal-Familja f'Marsa Skala kien ilu miftuħ diversi xhur, kien biss xahar u nofs ilu li nkiseb iċ-ċertifikat tas-saħħa u s-sigurta. Il-proċess kien twil, kien proċess laborjuż u dan il-proċess ġie konkluż biss meta l-items kollha li kienu llistjati f'din l-issue ġew kollha indirizzati. Il-Ministru tal-Ambjent Leo Brinkat tkellem dwar dan f'konferenza tal-ahbarijiet li fiha ħabbar espressjoni ta' interess li għandha lan li tikkummerċjalizza xi partijiet tal-park. Fisser kif fl-aħħar xhur sar titjib sostanzjali fil-park minkejja l-limitazzjonijiet finanzjarji. It-tfal ifittxu l-iktar u biex ikollhom fejn jiġru huwa sejf ħafna wkoll ma' postijiet adattati għall-etajiet tagħhom. Dwar l-espressjoni ta' interess, il-Ministru Brinkat qal li din l-espressjoni tħeġġeġ nies fin-negozju b'idejat friski, ġodda u innovattivi biex jersqu l-quddiem u permezz ta' proċess trasparenti jkunu jistgħu jipproponu żieda ta' attivitajiet fil-park. Dan bilan li titjib l-esperjenza ta' ċittadini li jżuru dan il-park. Brinkat qal li dan huwa mudell li tħaddem diġà b'suċċess fatta pajjiżi oħrajn Ewropej, kemm qrib tagħna kif ukoll fit-tramuntana tal-Ewropa. Saħaq li l-aċċess għall park se jibqa' b'xejn, inklużi f'dawk iż-żoni li se jkunu kummerċjalizzati. Fost iż-żoni li jistgħu jkunu kummerċjalizzati hemm l-istalel, ir-rock climbing, iż-żona tar-ristoranti, il-parti magħrufa bħala tal-annimali, l-anfiteatru u l-pillbox, iż-żona miftuħa għal attivitajiet fil-beraħ u ċ-ċentru agrikolu. Il-flus se jintużaw għaż-żamma tal-park.